Insemmilkom u nistedinkom għall-34 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan is-16 il-ħatta matul is-sena fl-ewwel qari meħud mill-ktieb ta' Ġeremija hemm denunzja qawwija tal-profeta għar-rajja ħżina tal-poplu, għall-mexxejja ħżina tal-poplu. Fil-fatt Ġeremija fi Samalla jħabbar li Alla stess kellu jira il-poplu tiegħu u mhux biss jgħid inqiegħed fuqhom rajja li jieħdu ħsiebhom. Hemm din il-wegħda sabiħa li Alla tibgħat rajja denji u qaddisa li jiraw il-poplu. Qisu bħal donnu dan kollu jseħħ fis-silta tal-Vanġelu meħuda mill-Vanġelu skont San Mark fejn Ġesu jilqa lill-apostli li kien bagħthom tnejn biex ikomplu il-missjoni tiegħu fuq l-art, jistedinhom biex jistrieħu miegħu u mbagħad x'in in-nies titlaq għal wara Ġesu, il-Vanġelu jgħid Ġesu tħassarhom ġietu ħniena minnhom għax kienu qishom ngħaġ bla ma għandhom raj. U mbagħad iżid San Mark u qabad jallimhom ħafna ħwejjeġ. Kemm hi sabiħa din id-dera ta' Ġesu li minkejja li xtaq il-mistrieħ għalih innifsu għall-apostli tiegħu xorta waħda quddiem dik il-folla ta' nies aċċana l-kelma tiegħu ġietu ħniena minnhom. U jżid nerġgħu nirrepetu x'hija kelma qawwija ħafna għax kienu qishom ngħaġ bla ma għandhom raj u qabad jallimhom ħafna ħwejjeġ. Qisu bħal donnu San Mark irid jgħidilna li dik il-wegħda illi Alla kien għamel permezz ta' Ġeremija seħħet f'Ġesu, ir-raj tajjeb il għaliex f'Ġesu Alla nnifsu jira l-poplu tiegħu u seħħ il-wegħda li Alla kellu jagħżel rajja skont qalbu. Dan huwa Ġesu illi jagħżel lill-apostli u jagħtihom l-awtorità biex ikomplu il-missjoni tiegħu ta' xandir tal-bxara tajba u ta' qadi lejn il-poplu. Vanġelu li jista' jenna nirriflettu ħafna, naħseb jien li hemm żewġ affarijiet importanti ħafna. Forsi l-aktar waħda li tista' tmiss il-qalb tagħna din ix-xewqa t'Alla illi ikollu rajja skont qalbu bħal Ġesu. Tiġina f'moħħna il-kelma li spiss jgħid il-Papa Franġisku meta jħeġġeġ lir-rajja biex ikunu rajja tas-sew, rajja illi jkollhom ix-xamma tan-ngħaġ tagħhom, li jkunu qrib in-ngħaġ tagħhom fiċ-ċirkustanzi kollha ta' ħajjithom. U allura l-ewwel talba tagħna tkun mulej għatina rajja skont qalbek. Għatina rajja li huma qrib il-poplu tiegħek u jwasslu mħabbtek bil-qawwa kollha. Imma hemm xi ħaġa oħra interessanti ferm. Ġesu xtaq ħafna li l-apostli tiegħu dawk ir-rajja magħżula jistrieħu miegħu. Jistrieħu mhux biss fiżikament, imma jistrieħu fil-preżenza tiegħu. U dan ifakkarna f'prinċipju importanti ħafna, mhux biss għar-rajja imma lina insara. Kemm hija meħtieġa, kemm huwa meħtieġ dak il-mument ta' mistrieħ ma' Ġesu. Jista' jkun mistrieħ, jista' jkun talb, jista' jkun smieħ tal-kelma t'Alla. Min jistrieħ ma' Ġesu jirċievi l-enerġija biex ikun raj skont il-qalb ta' Alla. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.